Żball magħlub ibelen. Kimi kien tifel attiv ħafna, daqqa jmur l-iskola, oħrajn imur jilgħab bir-rota ma' sħabu u drabi oħra kien jintefa' jaqra xi ktieb għall-kwiet. Ma kienx iħalli minuta mingħajr ma jagħmel xejn għaliex kien iħossu li qed jaħli l-ħin. Dan l-aħħar wara li ġab logħba ġdida tal-kompjuter, inqas beda jħalli minuta bi kwieta bil-ħeġġa biex imur jilgħab online ma' sħabu, bil-kemm kien ikollu ħajra jiekol, bil-ġen li kien ikollu fuqu. Min dejjem kien hekk, sa minn meta kien għadu tifel ċkejken. Il-mama kienet tajlu kemm il-darba sabiex jikkalma ftit u jiekol dak kollu li kellu fil-platt. Iżda minn widna tidħol u mill-oħra toħroġ. Waqt it-treddin tagħha, il-mama kienet ittennilu illi jekk ma jikolx kien se jimrat għaliex żball magħlub ibelen. Darba waħda kien jiġi lura mill-iskola bħas-soltu u wara li daħħal il-basket tal-iskola fil-kamra tas-sodda tiegħu u neżal uniformi, mar fil-kamra tal-ikel biex jiekol dak li kienet ippreparatlu l-mama. Dakinhar kienet għamlitlu il-platt favorit tiegħu, aġin bit-salsa ħamra. Ġabitlu l-platt bit-bissima kbira fil-waqt li poġġiet ħdejh sabiex hija wkoll tiekol miegħu. Bil-kemm liħaq daħħal żewġ furketti aġin fħalqu li ma qalx lill-mama li ma kellux aktar ġuħ. Il-mama ma rriditx tisfurzah għalkemm rata stramba kif ma kellux aptit l-iktar platt favorit tiegħu. Qabdet il-platt waqt li ratu sejjer jiġri lejn kamartu u bid-dieqa kbira għattitu sabiex ma tarmieħx. Kimi mar jiġri f'kamartu u ntefa' quddiem il-kompjuter sabiex jidħol jilgħab ma' sħabu. Hekk kif kien miftiem. Dam għaddej jilgħab mhux ħażin u l-mama marret tiċċekkja kif kien kemm il-darba. Ma nqalax minn quddiem il-kompjuter li kellu. Wasal il-ħin tal-ikel ta' filgħaxija u Kimi ma kellux aptit jiekol. Lil-mama meta marret tiċċekkja u x'se jingħaqad magħha u ma' missieru għall-ikla ta' filgħaxija għalilha li le. Il-papa wara li wasal mix-xogħol u poġġa bil-qiegħda għall-ikel, staqsa lil-mama fejn kien Kimi. Hija qaltlu li binhom ma kellux aptit jiekol u kienet xi ftit imħasba għaliex dan l-aħħar minn meta xtrawlu il-logħba l-ġdida ma baqax jiekol kif kien. Il-papa ma ridx jaf u mara l-Kimi sabiex jiġi jiekol huwa wkoll. Hekk kif ħabbat u ma seba' l-ebda rispons, il-papa fetaħ il-bib ta' Kimi u sab lill-ibnu mal-art mitluf minn sensieħ. Qabdu jiġri fidu u flimkien mal-mama ħaduh l-isptar. Dam jemem sakemm Kimi reġa' ġif tiegħu. It-tabib qalilhom li ma kienx qed jiekol biżżejjed u ta' tifel li kien kellu bżonn jieħu aktar nutrijenti. Min dakinhar ma baqgħetx tħallih il-mama mingħajr ma jlaqqat il-platt għaliex kif kienet tgħidhi li żball magħlub ibelen. Tifsira. Jekk wieħed ma jikolx kemm hemm bżonn, ma jkunx jista' jkollu l-enerġija u s-saħħa biżżejjed sabiex jgħaddi l-ġurnata u jispiċċa li jkollu konsegwenzi koroħ f'saħħtu.